Heritage Malta b'kollaborazzjoni mal-Akwarju Nazzjonali esponew il-wirt storiku uniku li ma' żmien instab f'qiegħ il-baħar, opri storiċi li weħedhom jirrakkontaw l-istorja rikka ta' pajjiżna. Fost l-oġġetti eżebiti hemm bosta sejbiet ta' epoki differenti li morru lura minn żmien il-Feniċi sat-tieni Gwerra Dinjija, storja ta' kważi 2000 sena li qed tiġi preżentata permezz ta' dawn is-sejbiet. Min-naħa tagħha tmexxija tal-Akwarju Nazzjonali sostniet li din l-eżibizzjoni hija aċċessibbli għal kulħadd u spjegat li tinsab ħerqana sabiex matul is-snin tkun tista' dejjem aktar tarraf lin-nies dwar l-istorja unika tal-Gżejjer Maltin li f'dan il-każ qed tiġi rrappreżentata minn sejbiet minn qiegħ il-baħar. Tul is-snin il-baħar ta' madwarna qarribna lejn fdalijiet uniċi li jfakru l-istorja u l-importanza tal-pożizzjoni ta' pajjiżna matul sekli sħaħ. Heritage Malta sostniet li l-iskop tal-istituzzjoni huwa li mhux biss tippreserva l-wirt storiku, però anke tagħmlu aċċessibbli għall kumplament tal-poplu Malti.